Minkejja li diversi ministri fil-gvern ta' Roberta Bela jemmnu li l-poplu jinsab kuntent. L-istatistika kollha turi kemm pajjiżna u l-poplu Malti huwa poplu kuntent. U li l-Maltin mhux jiġu affettwati mill-logħli tal-ħajja. Il-persuni minkejja kwalinkwe ċaqliq li jkun hemm qegħdin ilaħqu mal-ħajja. Net News żar it-toroq tal-belt u staqsa lin-nies x'verament jaħsbu dwar dan u jekk hux veru qed jirnexxilhom ilaħqu sal-aħħar tax-xahar bil-paga li jaqbdu. Iżda b'diversi minnhom merew dak li qalu l-Ministri u saħħu li llum il-ġurnata il-ħajja għoliet b'mod li ma tistax lanqas tixtri l-affarijiet bażiċi u essenzjali għall-ħajja. Żgur li le, għoliet ħafna u l-ħajja. Naħseb mhux kulħadd skont ġob għandek. Min ma laħax jiġi jgħidlek m'għandix il-ħajja għalija ħliha, imma minnu baħtu, ejwa. Kienu diversi oħrajn li waqt li kienu qed jitkellmu magħna semmew il-pensjonijiet u għalkemm għall-membru parlamentari Laburista Ian Castaldi Paris il-pensjonijiet huma biżejjed. Inti tista' tħoss li issa l-pensjoni qiegħda sservik? In-nies starrew li mhux jirnexxielhom ilaħqu bil-pensjoni. Ma naħsibx jien miskien minn dawk li għandhom pensjoni baxxa ħafna. Ma naħsibx ta' bil-paga wkoll diffiċli, naħseb wara tkun bil-pensjoni. Il-ħajja splodiet kif jista' jkun. Mhux għolit ta' splodiet ma jlaħqux. Min għandu pensjoni bħalna baxxa ma jlaħħax. Żgur li bdew milli. Jien bil-pensjoni u il-flus huma rubbish ma jiswew xejn, kif mhux ġoħalut kollox wara millum għal għada. Dak li għandhom pensjoni baxxa u dana ma tantx jibgħatu daqsxejn waħda. Dan ikompli juri dak li verament għaddej minnu l-poplu Malti wawċi u kif il-pjaga tal-għoli tal-ħajja qed taffettwa diversi individwi u familji. Madankollu l-Prim Ministru Roberta Bela qed jibqa' jaħrab milli jwieġeb dwar dan is-suġġett fil-waqt li l-Ministri tiegħu jisħqu lin-nies jinsabu kuntenti. Xerawna De Bono għal Net News mill-Belt Valletta.